14 ta' Marzu, Santa Matilde Reġina, għexet bejn is-snin 895 u 968. Matilde jingħad dwarha li kienet ir-reġina ideali għal-nazzjon Nisrani. Isimha bit-Tedesk ifisser qawwija fit-taqbida. Hija kienet bint il-Konti Teodoriku tas-Sassonja. Minn xkunitha rċevit l-edukazzjoni tagħha minn nannitha jisimha wkoll Matilde, li kienet badessa fil-monasteru tal-Kanonikisti ta' Herford, fejn daħlet wara l-Romlot. Hawn Matilde tgħallmet ir-rakmu u kisbet imħabba għax-xogħol, għat-talb u għall-qari spiritwali. Baqgħet fil-monasteru sakemm il-ġenituri tagħha żewġuha fis-sena 913 lil-Enriku l-Kaċċatur. Enriku sar duka wara l-mewt ta' missieru u fis-sena 919 laħaq ukoll re tal-Ġermanja. Bħala reġina, Matilde kienet xempju ta' virtujiet insara, kienet iżżur u tfarraġ lil-morda u lil-mektin. Tgħallem tgħin il-ħabsin u tħabbrek ukoll biex il-ħżiena ibidlu ħajjithom. Żewġha kien ukoll jingħaqad magħha f'dawn l-opri tajba. Hija kellha b'kollox 5 ulied, 3 subien u 2 tibniet. Fost dawn insemmu il-futur Imperatur Otto wieħed il-Kbir, lil Ġerbera li żewġet lir-Re Luigi erba' ta' Franza, lill-Arċisqof Qaddis ta' Cologne Bruno u Enriku imlaqqam il-Ġellied li kellu jikkuntenta li jsir duka tal-Bavarja. Wara ftit li Romlot Matilde warbet kull xorta ta' vanità u ingħatat aktar għall-opri ta' għajnuna għall-fqar. Ħasbet ukoll biex qrib il-qabar ta' żewġha tibni kunvent tas-Sorijiet li baqgħet tieħu ħsiebu għal 30 sena. Ir-Re Enriku miet wara li saltan għal 16 sena. Kienet ix-xewqa tal-mejjed li ibnu l-kbir Otto jinħatel bħala re warajh. Imma Matilde għażlet lil bina il-fustani Enriku u ġie inkurunat re fit-8 ta' Awwissu tas-sena 936. Santa Matilde miltet ta' 73 sena fl-14 ta' Marzu tas-sena 968 u kienet midfuna ħdejn żewġha fil-kappella tal-kastell. Kienet magħrufa bħala mara ta' tjubija tal-għaġeb u reġina qaddisa. Hija l-patruna tal-ommijiet li uliedhom jiddisprezzawhom. Matilde kellha ssofri ħafna għall-iżbal li għamlet għax iż-żewġ ulieda Enriku u aktar Otto assoġġettawha għal persekuzzjoni twila u ħarxa. Kienu wkoll joħduha kontrija għaliex qalu li kienet idea wisq miftuħa fil-karitajiet tagħha. Hi bil-moħbi kienet tirsisti ħafna biex tgħin lill-foqra fil-postijiet remoti tal-pajjiż u bniet anki skejjel biex tgħinhom fl-edukazzjoni. Kollox ingħatalna b'rigal, kollox huwa provvidenza ta' Alla. Issa Alla ma jipprovdix għal ftit b'ammonti kbar u għal ħafna b'ammonti żgħar, m'għandux preferenzi u ma jħares lejn ċoħ. Xi jfisser dan? Ifisser li l-provvisti li għandna fuq din id-dinja biex il-bniedem jgħix b'dinjità huma ta' kulħadd u fl-istess ħin mhuma ta' ħadd. Aħna lill-Alla ngħidulu missierna, missier ġust, missier ħanin, li ħalaqna sforz li mħabba u tagħna d-dinja biex nieħdu ħsieba ħalli minna jkollna lejxin. Il-Malti jgħid jinħabbu bħal l-aħwa. Issa jekk tassew ninħabbu bħal l-aħwa, għandna nippruvaw inqasmu l-ġid tal-art bejn kulħadd b'mod ġust, kulħadd skont il-ħtieġa ta' kull wieħed. Ġesu nnifsu qal ċaru tont li kemm iqibsa għall-onja li jidħlu fis-saltna ta' Alla. Mark kapitlu 10 vers 23. Għaliex?
Għax ġeneralment min għandu ħafna ġid materjali xorta mhux kuntent u dejjem irid aktar u aktar. Meta fl-aħħar ta' ħajtu jintebaħ li kien għani quddiem il-bnedmin imma fqir quddiem Alla għax ma jkun investa xejn fil-bank tas-sema, ġieli jkun tard wisq. Imma dan mhuwiex il-każ ta' din ir-Reġina Twajba Santa Matilde. Fil-każ tagħha, il-grazzja ta' Alla qarfitha qasmet ġida jew aħjar dak li ġie provdut lilha ma' dawk li magħhom kienet qed issir ġustizzja, ma' dawk li kellhom bosta bżonnijiet u ma setgħux jgħixu b'dinjità. B'dan il-mod għalkemm mhux mifhuma u persegwitata minn uliedha stess, din ir-Reġina Għaqlija ħażnet teżor fis-sema. Huwa proprju hemm li llum is-Saltan qrib ir-Re Etern li hija ħabbet b'qalbha kollha. U inti, idejk miftuħa biex tgħin lil dawk fil-bżonn mill-providenza li għandek u li inti s-sejħila tiegħek. Tara lil kulħadd bħala aħuk jew oħtok u li l-istess missier li huwa fis-smawiet, hekk li titratta lil kulħadd b'dinjità għax huwa ibn Alla jew hija bint Alla bħalek. Lest jew lesta li tiġi mwarrab jew mwarba u perseguitata għax tagħmel dak li huwa sewwa u ġust quddiem Alla. Talba. Mulej, Santa Matilde kienet Reġina Twajba li mexxiet is-saltna tagħha baqal kbir u b'ġenerożità lejn dawk li kienu jeħtieġu l-aktar għajnuna. Bit-talb tagħha għalina għatina mexxejja tajba waqlin kullum kien fid-dinja li jarfu jqassu b'mod ġust il-ġid tal-pajjiżi biex jittaffew il-problemi tal-faqar, tal-mart, tal-vizzji, tal-qatt u ta' kull ħaġa oħra li tnaqqas id-dinjità tagħna l-bnedmin u liet Alla l-Missier. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.